Għazist l spettatori jena d-deri marmaran il-qaqo min silminkum għal-program 30 minuta plus. Nispera il-li kelkon weekend tajje, forsi ftit differenti mill familja tijie għalix rit illi dan il-weekend ġarrabna t-telfa ta' nanna ċetta li jekk il-bambin rrit għada sen għal-ħar slima fil-kappella e, ta' taċin fit-minju nofsta fil-ħodu għal-ħan sel u nir dak Illi għamlet fil-ħajja tagħha, Neringrazzja minna unnek l-innanna ċetta. Rrit minna ħatijie bħal dejjem neringrazzjakom ta' s-sapport il-li dejjem it-tuni, anki u koll f'dan nizmin għal tal-lajt Facebook u s-sapport ta' jimlini bħafna kurac. U fl-istasħin u koll għal ġema wara ġema jinn nżom dal-appuntament ma' din il-familja ġdida tijie, nħoppin sejħela, u anke mannis il-li nil-taqa Speċjalment specialment u koll li d l-nżom ta' kompannija. Kif ukoll ovvjament l-nies oħra ta' età differenti għaliex kiena dejjem li politika hija ta' kulħadd il mandi programm imli daq zbajda għal uret attent fil-introduzzjoni n-zomma qasira kem jistajkun, jena s-soltu namel dak id-djarju, pero ċekkintu ftit kol, l lum propju naddi il-ment zajri permettu li illa li xilġivejt ċertu il-menti forsi n-waslu messaċ l autorità ta' s-saxhawnek illa li fda program kont il min ċempel u jistaxi fuq il-vaċċin jew in-kella biex i biddel l-appuntament jien karti li dar biex jintom tukon l-appuntament tal-vaċin u minn forsi għal-raġunja u għahra ma jikun xista għallura tista ċemplu fuq in numru wieħed 1-4-5. Pero għaddew li il-menti li kull darba tukun engajġ tkun tukun dan il-numru u forsi wieħed jista' jistajranġa sabiex biex il-nis jindew b aħjar. Li kieku muxax kelli il-mistiden l landimie il-lum dan il djarju kienu kompli bil Situazzjoni prezenti li għaddejja fil-Partit Nazzjonalista għanna ħafna nisimgħu, perossa kien hemm salva oħra pratikament bejn Dr. Bernard Grek li huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll Adrian Delija l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista. Però daħan idħlu fih f'daħn il-programm illa għaliex xmijaj għandi propju lil Dr. Adrian Delija. Infakkarkom ukoll li intom tistgħu tipparteċipaw f'dan il-programm billi ċemplu fuq 1668888, però nitlobkom tamlu dan fit parti tal-programm għaliex għandi set ta' mistoqsijiet li rrid nagħmelhom morru għal riklami fit parti Niftħu lini u jentom tistaw t-parteċipaw maħna. Da' sekk paroli minna ħatijaj, grazzi Dr. Delija tal-li ġejt f'dan il-program, miċlaw darba Grazzi jinti, tal-li studentni nibda billi naddilek il-kondoljanzi. Neringrazzjak, minn qalbi, kull-telfajja telfa importanti, partikolarmenta ċaħat il-li kun. il-boxla ta' familja. Uh, Unir ingrazzja da kolla li jete seguna palissa bina. Jina għal- t-setta mistoqsijiet nitolbuk tkun konċis, nitolbuk t-spiega fil dettal kem trit, per għanżommu il-ħin <affection> fil-qosor. Dina mish law l-intervista li għamint l-ek, jina niftakrek il-ġejta u bħala kap tal-Partit Nazjonalista il-lum intijat deputat fiħdan il-Partit Nazjonalista. Irritnajt il-li manu li iberja li jina nistan saqsik fuqullo xa li xinti jman dek labda dekastiru min ta' aspet partikolari. Il-kap, dr. Benagrek, ġili ma tkellem kellem miħaku forsi siċta etik responsabilta? Pħal-dejja il-li minn min konatja l intervista ħolsu fil-liberta, rispettivament mil karigati illi li sa kollu li rritax fil-politika, jekk ma nemnux illi qegħdin hemm mhux biss biex rapprezentaw in nis imma biex natu rendi kont ta' emilna u dak il-li nkunu qed nagħmlu u mhux vera nkunu qegħdin nirrispekkjaw dak illi għal politika il-politika vera. Iva, tkellimna, tkellimna regolarment u kien hemm l-intenzjoni minnaħa tal-kap imma jiena derli illi bħala eks kap tal-oppozizjoni, ex kap tal-Partit Nazjonista, ikun ta' utilita' u ta' jnuna iktar il-partit illi jina jkoll il-liberta' li nitkellem fuq il-sujġetti kolla, illi njiħu pozizjonijiet illi ikunu iktar riflessjoni, mhux biss jew ta' distret, jew ta' dekasteru partikolari, imma ta' dik illi għalajta ta' nis u, u, u ekġara. Kontent l-lumu soddisfat li fl-axħar xur, naħseb qed nitgħallem għax il-politika wkoll hija sort of learning curve illi lilin minn dak il-ħin kollu li joħodlok il-politika meta tkun f'pożizzjoni ta' amministrazzjoni u allura il-human resources, l-affarijiet tal-partit, il-finanzi, eċetera. Illum għandi il-ħin u l-liberta kollha illi nitkellem biss fuq dak li huma l-affarijiet li liktar jinteressa jinteressaw in deputat. Iva. jekk il-kap ta' struzzjonijiet il-li il-li kollok di kastiru, għandek xie privileġ partikolari mal l-kap il-li li ma' l-għadim l anka għax naħseb jem rispet reċiproku il-li li li t meta Ma' ta' l-għonis dini għal darba. Irridu n-rekonoxu dini għal darba li kunem. Kap ta' partijt il-li f ma' bħax kap ta' partijt, laqas biss nistgħu nimxu bi preċedent u ngħidu hekk kien jiġri soltox qatt ma kien din it-tip ta' okkażjoni. Però jiena dik kienet xewqa tiegħi b'mod ċar mhux ta' konfrontazzjoni, imma wkoll wett taqtu mbagħad dak li għad ta' l tiegħi kienet illi ħankun dejjem xorta nibqa' lejali li wenis lej il-pajjiż. Imma lej il-partit u allura jekk tkun lejali lej il-partit tiegħek inti tkun lejali lej il-kap ġarrabtu soffrejt mod iħorin. U mm -hmm. kien forsi faċ li għalija e, e li namel kif għamlu li għabel. Pero muġdak dak, karattru tijaj mux dak U jina il-fatt li min namel mi għaj ċertu tip ta' komportament ta' titu, dimma t-fessiex mm -hmm. mm -hmm. l jena namelati għaj għatijaj. kienet ħazina dak jħazina l u dak li wett il-rit namel u namlu flakwa interessu ġit tal-pajis, tal-poplu, tal-nies, tal-partit, hekk jgħatna me l Issa, enti ovvjament, ette identi stess għaddejt minn ħafna, għalajt ħafna, man til famous establishment tal-partit Nazzjonalista, per rridu immorru l-ura fejn inti klajt blajta ta' New Way. Għifiri xtaqt li ta' politika ġdida fil-partit nazjonalista, il-lum, jekk għandek ta' il-lum taħt kap iħor, ben agrek. Għata għanna bżonna New Way il-partit nazjonalista, min Zvija u l-lura li l-establishment Kif ta' raġi? Firi, New Wave, s-sar minna di? Naxseb iktar minn qabela nabżon Dak li n-kontenzijħela New Wave Il-frazijiet kapaċi n-krijaw, n-inventaw U jintużaw n pa'la Pubblicità, pero fil realtà kienet dak li n-kontenzijħela Kienet lajta li nħassijt li Kinem el eluf eluf. Ta' ċittadina, għasna jta' biss, li ridu li jaraw bidla fil-Partit Nazjonalista li kien inħakem minn numru ta' nis li kien għal żmienan anka meta kien fil-potera mill ħafna, ħafna ġit, pero kien nis żar kien kalpesta u weġġa l-ħafna minn nis tijaw, u jn li dik nbiddela, rrit biddela b'mod li il-Partit Nazjonalista ma jibqax il-ħakma ta' ftit nis il-li speċi jisul partid dejjem tagħhom minn ġenerazzjoni għall-oħra. Iba minn kien infetax b'mod il-li għat qabel ma kien infetax. Għabel u jirrappreżenta z-zajr, iċkejken, il-wieħed, il-familja, il-ftit, il-dawk li ttaw kollox, mhux bissa l-partiet, imman l-pajizom, u minnflok il-rikonoximent ta' dak il-li għamlu, minn il-maqar, mux il-grazzieta, imma l-apprezzament ta' dak li kienu t-taw, sabu ħafna bibin maluqa, sabu ħafna hurdles. sabu ħafna ħkitan illi għatma setaw jelbuhom. U naħseb il-lum, u minni xiet namel kummenta u għek illi għet nindirizza l-kapital partijt, assolutament, għet xiet namel għek namlu mod u musan id-dajja għat u jina dak li id-dajm ħanajdu. Imma l-lit illi kienem qabel, il-ħakma ta' dawk il-ftit illi kienem qabel, il-raġat sabet il-rizorġiment taħħa, ma naħseb xill li ta' ġiet tal-partijt nazjonalista, għal-ebda partijt. tista fil ġirat fil-Partit Laborista u forsi kella twists fil-modi ta' violenza, kella twists fil-modi ħafna ta' reċenti ta' poter flus u korruzzjoni li mux ta' jeb, ma' la mux fil-Partit Nazjonalista biss, fil-Partiti, fil istituzzjoni dejjem ikun hemm min, forsi f'pass lura ma jidhirx fuq il-forefront ikun qed jipprova u żomm il-poter għalih u minnibati' batu zar, l-familji, batu l fuq il-partit nazjonista, sta xandili li għoddin jena ma' jkolli mistedin differenti ġifiri, ġumma d jkolli fil-partit labur, bursa ma' t-kellmu u Illum, meta tara dil-bicċa illum il-partit nazjonalista għadu maħkum minn dawn il-klikka ta' nis li għattejt illi muxat partit u għandek kap fejn għal-darbohra reġagġi għanajdu maħkum Min daw n-nies, għax irridu nirrikonoxxu ħalli ma ftaqbix miegħi permetti l-antik ċans twieġeb, illi anki inti daw n-nies fl-aħħar mill-aħħar, għax anyway ħadet qed nuża l-klim tiegħek. Anyway, ġabet maġġoranza biex inti tlajt kap. L-istess nies ma raġgħu xi vutaw għal dik anyway, però kien hemm dejjem dik lit ta' dawn iklikka ta' nies li tisem inti. Għada l-istess ma niġġeneralizzax għax jiena ma tantx inħobb wara ġeneralizzazzjoni minn għal ma nkunu qed nidentifikaw il-ħadd Miex politika ta' vera dik, dik hija politika tal-klim, tal kliġez No pjaċer tkun diretta. Jina, jina, għat ma kont lest illi inħalli il ħadd li dettali għat. U jista' li dik kienet waħda mill-problemi li dejjem bajt naffaċċa, għaxina jiena rrid illi jekk jiena nir nirrappreżenta tal xi ħadd, dak il xi ma jkunx il-wieħed jew il-ftit ma' jkunu literalment, ma litteralment mhux għax it tesserati lajta ta' dawk li huma l-iktar nis fil-livelli normali ta' soċieta. Iġġara illi għall-ewel darba, għall-ewel darba ma kene iġġara qabel, illi kene mbidla fit-tmexija ta' partit nazjonalista f-140 sena illi il-kap ma tħalli xjamel il-terminu tijaw. Għadam muxen najdu jina bċi rabja, jow, jow, bċi dweja. Mu għastat ta' kif ta' plejtinti. U għastat ta' u għastat li rifletti il sensazzjoni li dawk il il li fin-numru però kienu ħafna bċi muħt jew ja ieħor mma dik hija demokrazija koll. Mm. il-ħsib tagħhom f'nofsri jew jew ġew induced li bidlu mm. il ħsib tagħhom u kien il-bidla fit-meċja tal parti nazjonista. Jena nista' jew stajt ħadd attitudni illi n-webbess rasi, jaw jew jaw, jaw n-sabba t-saqajja, pero għegħen, narġan kunċar, il-għat musa għamel dak s-sar li li bħala kapta l għanzi bil-malup, Sallum stess jina wet la poċtijaj li l-kapta l għax jek veru tħob l partit jek veru tħob l-pajis. Inti maġibx l-interess tijak l ewwel mm -hmm. imma ma nistax najt l-inħos illi fil partit nazzjonalista id-demokrazija li kienet l-istol wertana, l saxħal l-enerġija, l-lajta, l-li kienet tati, l-ruħ l partit nazjonista, l-lum, ija xaħġa, l-li nħossuwa, kif konna nħossuwa, fil-sebajnijiet, fil-tmim, fil-sebajnijiet, tmeninijiet u nibqa naħdem, kol jom, mux bil-mebeda, mux bil-komplotti, Mux bil-laqat wara l-bibin maluqa, imma b-mota pert, b dirett, b-mota l-najt, dak l-inkonet namen, il-leħen ta' dawk kolla il-li jibqa jinstama, daw kolla il-li jridu il-ġustizja li s-sir, sir sir daw kolla il-li ġildu biex iġibu bidla fil-Partit Nazjonalista, muħiċ li jtart, ma spiċċax kollox. ħana għadna jemma, ħana għadna qed inġibu l-qoddim dak il-li jirrifletti li għbar ta' nies bil-weġħat taħħom, bil-preokupazzjoniet tagħhom, bil-concerns tagħhom, imma bir-rieda tagħhom, bir-rieda illi jekk inti trid tiġielet gvern u gvern korrott, tiġielet mhux bil-mibeda ma bis-sewwa. Jek inti l affarijiet, titbiddilhom b'dak li tipproponi li huwa tajjeb maħsub imma huwa tajjeb. Jekk inti trid illi lill-partit tiegħek ittiħ is-saħħa, is-saħħa Mux billi jinti t-taxse pilli ta' fektar minn kolħat, mux billi l-ftit jirdu jkalpestaw id-drittijiet tal-loħrajn, imma billi turi illi t-tisma u tisma, u tisma, u mbaħt t-mur u t-biddel laffarijiet biex il-parti t-tana jarġa l-ura għal-dak il kien. Il-ftit, ovvjament, għal-din il-klikk li konna t-tenz għal-din il għal-din il U naħseb n-nis, faċi għaraw. Dawk il-liħorġu l-qoddim li għamlu kultibtazzjoni il-li u għacħar il-li mux biex li l-om. Biss, naħseb u mannis li verament ment għobbu l-parti tal-pajis. Dawk li jġħatmu minn għara biex dajem iġibu bis l-interessi tagħhom, naħseb u l-agenda taħħom jgħot totalment Però Pero ħanihduk għal-filmat, għandi filmmat, kien il-ġemali għaddit, fejnim permetti li naħseb li ma narakx ta' partijeni li din il-politika, Ħankunu kunu għadin narakx fil-mkid fil-ma sens, illi met inti kontejt li ejja morru għal politika ġdida, politika ta' Malta, politika bħala pajjiż biex ma il-politika xkollox, il-partit tazzjonalista għamel din l attività ħana raw dan il-filmat fl mkid ta' Team Start, un bat ovjament niħu l-kommenti tijak. Il-pandemija f'Malta Edin hawn biex narfuhom. Um. Għax idej li din it traċedja kienet parti mir roadback tal-Gvern fiċlieda kontra l-koronavirus. Sfortunatament ingħataw sagrifiċċju fuq l ħalfna l-ekonomija. Ma nixxi ngħidu li d-deċiżjonijiet fi żmien ta' kriżi mhumiex faċli. Ma ma nistgħux ma nsostnux il l-ħajja u d-dritt tal-ħajja għandhom ikunu dejjem is-sisin ta' soċjetà demokratika Maltija. Tlet familja tibkien maħbubin tagħha, ġenituri, aħwa, kuġini, ħbib. Il-ħajja memx pezza. Funerali għed jisiru u dim sfond ta' messagġi perboliċi, ta' amministrazzjoni li jaskom da' ta' raf u ġieħu l-ansjetajiet ta' tant ta' persuni. Almenu, blazzjoni bl ta' nallum li sa' un-provaw nu għasu messagġ ġenwin ta' simpatija u solidarieta. Madana kollu, nil-għawa li sedina ta' Roberta Bela, a' rispetta ħajiet ta' un-tlet miet raġel u mara, mwiet u mandu xikun Ma mannistawx nipqaw nħaddu l-politika li t ħajet l-bnidem u s-saglu għal-ekonomija. Mimux li f-barbarita, fl-un il-fluss. nis kom biex t naqdu mija f-minuta ta' s għal-vitmi tal-pandemija. Mela, doktor, Deli, mek rajna dakil filmat, rritnajt il-li mill kapta l-oppozizjoni k'nija t u kol, fil-filmat, met inti politika ġdida. Għadda għunek rajtu, indirizz għanki l-Prim-Ministru, Roberta Bela għandek pandemija, kull ħat jaffċi xidwa għanna ne politiċi dżaw u għankin natu to tort lill-Prim Ministru bix forsi ma nefimiex jen, ma forsi tiħu t-skorja xie punti politiċi ma narakx. Jek dak il-ġest uh, uh, dik l kienet bix tuli solidarieta u uh, għapoċ il-min uh, kellu jew jew safa vitma tal-pandemija tal, għandak u għamot u kullħat ma t sapju il-li inti, tpoġġu fuq ħoġor. Diki, tpoġġu fuq ħoġor. Allora you are placing some kind of guilt. Isu l-pandemija hija xi ħaġa li l-gvern xtaq qarida jew mela jew responsabbli tagħha, dik le jiena jiena dak huwa messaġġ li I don't condone ma nabiex miegħu. Hemm xi xti kritika mela m'hemmx. U jiena naħseb meta kont qed imexxi jien il-Partit Nazista kont ċar daqs il-kristall li kważi f'kull okkażjoni li kelli kont dejjem nirreitera, ġifri, inġeddet, n nirrepet, in e, l-appoċ totali lej id deċizjoniet kolla li kienu għet l-autoritajiet ta' s mm -hmm. biex nuri li bħala sinjal il-pajiz biex joħroċ biex i-batti il-pandemija li tiħadem fl-imkien, pero iktar kritika tijaj kienet indirizzata lej l parti Amministrativa eh, forsi. Mux biex amministrativa ma' l parti ta' l, -l, -l parti ekonomika. Iġi biex ħet namlu biex nittrasformaw l-ekonomija, xħet namlu biex ħahna niprofaw nifmu dak li jtijġru, nipreparaw il-pajis biex per eżempju fil-turizmu, miflok nipqaw n-marketja għal-turizmu tal-massa marruq tal-turizmu ta' kvalita' biex dak li jumma l-abiltajiet ta' għana l-inkunu pajis ta' teknologija u artificial intelligence u għabilta' l-li l pajis ta' għana nitrasformaw dawk li huma l-abiltajiet tagħna, ġifri hemmhekk iktar kont Il-vera politika, il-vera issues minn in-nies li jdu. U naħseb kellna suċċessi tagħna, però irridu nkunu ċari ħafna. Il-pandemija hija xi ħaġa li lebda partit, lebda gvern, lebda politiku, la jixtieqa, laqas irida u laqas għandu juża. U qas ġabba bidej. Iġifri jekk aħna naraw x'in huma il-weaknesses, il-fault lines tal-amministrazzjoni dak għandna obbligu illi nwaslu mel-qoddim għalli n-tejbu. Imma ikkun zbalk, anka minnaħta għvern, għaxin rrit n-fakkar illi għalxur, kienem minnaħta l-Ministeru tal-Saxħa, messaċ illi kien f-direzzjoni uħadha, minnaħta l-Gvern ċentrali, tal prem ministru messaċ kien f-direzzjoni uħadha. Ġivri jena bl-istess mot li ma jienkom duċej l-impoġi nil-ħtija fħoġor il gvern tal-Pademija per se. Un bat-messagġi kolli, prem-ministru, illi jisoħin kollu jirritijajt illi da għal-xurx u dispeċatu, da muxħej, u biznes as usual etc. il-politika ta' s tal verità illi n-nisħ għossu għagħu għad-djaromu. għandek il-ġenitori, għandek in nannit għandek dawk il-li u ma' vulnerabli għat jibżaw, għandek il-zaz-aħtana illi f'daqqa wahda l-ambizjoniet tagħhom u għafqo u għandek il-negozi li għat jitkizru u għat jitfarku. Naxsepp il-li jirrit ikonna għal bizzejiet li naraw dak li għatajja pal-pajis u bat il-nis jirrealizzaw il-li jekin tijet t-tkellem a beneficju tal-pajis il-li dak illi li dak il politika il partit li jitt terrapprezenta inti għandu mis-sawa. Għandi, mis sos joħra, għandi r-tsaħta meta inti temmejt il-karika tiegħek ta' kap, pero r ritnajt il-li għankina meta ħabbart il ġej fil-programm, tkellmu miegħu l-ammont ta' nies si jiġifieri rid ngħid li se guk huma huma ħafna uh, u kien ħassejt l li eh, din il-misoqsija pratikament qisha ġieha minn għandhom l Illi inti kellek meta inti spiċċajt mill-kariga ta' kap, irreżenjaw eh, kunsillera, rreżenjaw nis rib tiegħek ħafna eh, f'diversi karigi tista' tgħid eh, fil-Partit Nazzjonalista. Inti minna l-oħra fqajt taħti d-dover lejn il-Partit Nazjonalista. Xinu l messaġġ daw tħoss il-li bċim daw għossu u murtati? Iġveri inti ma minna ħat jak bil-kontra permetti li najdi l-eq tħoss li in forsi d-disrispettajtom daw in-nis il-li baħaw salaħħar sallum jemnu fik u inti jisak daw id-distakajt minnhom biex tibqa' mal partit Nazjonalista? Bil-malu. l nis mux murtati, ija ma lajka u kien kienem ħafna nis, u għatem ħafna nis, imweġajn. Imweġajn, u mweġajn, mux għax huma manis ta' jidrin dalija, memx nis ta' jidrin dalija. U manis illi l-om s fil-Partit Nazjonista, u manis illi ħabbew il-Partit Nazjonista, għadhom ħobbu l-Partit Nazjonista, u għax u illi il-ġustizja naturali ta' demokrazija kif femnia għal S-snin t-għal għal-deċenni ġitim kisra, għallura ħass-se għu għamma Jien għan ma dan-nis, għandi komunikazzjoni, ma najdlekx kull-jumma ċertament U jien għat għat mat-persuna wahda isma it-laqqa speċi, se għu li tid Bil-malup, jien ta' kuljum jumma niprofa n-inċita, najt, nip-perswadi, dan nis il-li dak illi li jidrilna, jidrilom, il-li mux tajje bżegħet fil-Partijt jew ħażin fil partit Nazjonalista, flok t-ilqu, għanna n-ibdluħ, għanna n għalfejn għandhom jitilqu tajbin, għalfejn għanna warbu warbu l-minu ġenwin bil-maqlub, kull-persuna li t-taħseb, li temmen f'dak li għatajje, f'dak li għasawwa, f'dak li kien il-messagġ tijaj, li rridu r il partit l-nis mandom xiet l u jwarbu imma jibqaw ħanu za normalment ila jimbilitaw f-sens illi tibqa t-ġilet għal dak illi temmen fiħ t-ġilet f-sens pozitif, mux f-sens distruttif għaxi il-differenza faċli illi meta titlef titla. faċli illi meta titlef isek jisek t-supervej u t u t iktar diffiċli ma dak sew, il turi minn turi dak li temmen fiħkamu b-saħtu, billi tibqa, persevera, mux tib persisti, persevera il dak il-li temmen il-li għandu jimbidel, tibqa sal-axħar nifs il-li għandek, sal-axħar saħħiet il-li għandek, tib profat bidlu. Għanniħduk għal-okkazjoni uħra, xiswu bħal-dohnu inti kultant tiħu l-lajmlaj tal-medja u kol, u għal-darboħra. Eridu nejt li naħseb ximot pinġu wijelek jew ġietek ħazina nħall il Għat nob l-ħafna fejn inti rittati donazzjoni li dar tal-Providenza unċtalu mill ewwel il-bozoz il-homor. Jiena ħat messagġ unti għalilek wix tweġi li inti kapaċi ġi flus min għant ċertu njess il-li naħseb stajtu kol ġibom li l-Partijt Nazjonalista li jinsab f'dejn kbir. Però għanti preferijt il-li tati jom karita, peron bat di komplet li sar skrutinju, donazzjoni ġit rifjutata, u għankie ġibidli l-attenzjoni tal-kumment ta ġejsa ta t-soppar di fejqa li il-residenti u l volontiera ta d-darta providenza ġew ingannati. Fil-qosor, ċtu kumment? Għalli nibda billi niskarta mill ewwel il-ċertu nis il-li jisom jihdu pieċir bid-deni bis u għad bil-ġit l-iskartom f-sens il-l-narmi li jom l-em, għax laqas jom l-importanza politika tammin rrit jammel minn kollox biex jammel il-ġit. N-fakkar referenza. Tael Moċċar u dirett. Referenza. Jena dak-kenar, minn mm, barra dik id-degnazzjoni l-badbaħt um, t-semmma, bis l-oħrajn, ma baħux is għammel t-tefert trement fuq medda taġ-ġima, l-ħbibtijaj, il l-familjari tijaj, l-raba tijaj dawk li jajnuni għamilna ġima imurru għantin nis nġbru literalment birċavuti u bkarti ta' 5 euro la' u 10 euro la' etc. Għalan nobli, muxek, għalan nobli. Uġbarna l-fuq 22.700 euro. Fil-ġurnat ta' għara, fil-realtà, ġbarna ektar u ta' mill prezentazzjoni fil-privat. Għaxin nisbaw juru illi emnu f'dak li kontent wasal pal-messagġi. Pero kienem okkazjoni partikolari li kienem kumpanija uh, pjuttost kbira, li kienet avviċinat i u xin, li u kol derli, ma la ma nafx li kienem riskju. Imma derli, illi, xieli, baynuna, li jek jirnexili, namel dakit tip ta' donazzjoni, bajnuna li kienet imweda un fuq medda ta' zmin, kienet kun xaħġa li ħatajn u ħatajn bil-bosta. Ġitħazin, għalissa, forsi, mm -hmm. jew uh, l-affarijiet se taw jiġu aħjar, jista' jkun, però jiena għamilt mhux jen personali imma rajt it-tiftix due diligence illi kienu saru minn kumpanija Malta fost il-top audit firms għax daw kienu ħajmlu negozju ħor f'pajjiżna illi jena rajt id-dokumentazzjoni li kienu għamlu jena kont komdu biżejjed li daw id-due diligence kien sar illi miex l-istess ħaġa bħal source of funds li jumbat imma mill-ewel ta' mill-ewel derin. Iġvri kontad nen naħseb asħriċt mill-studio. Kienem minn prova iħammeċ, jawar, inawwar u hi shades this gesture in grey or black li jumbat naħseb wassal ar l effect li xaħġa li seta verament ta' mill ġit t tnafret u għallin qassallum sfasċat l-attitu d-ditti għaj li niqaf li ma narġax niprofa ma tanċ n-għot ċamil tanka f-tġran n-tijlu fej okkazjoni uħra li l-ħbib tijaj raġaw ġabru tajna u kull darba li jikunem okkazjoni ta' benevolanza, ta' karita jina għandur fuq n-nistija fuq in nis u di li l-im il-politika in min-min ta' li jiprofaw jajdu marketing u mux marketing it's, it's, it's all hatred in my mind, illi kull fejn nista u erdu kull fejn kapaċi namlu ġest illi jista imqar kamra wahda, sodda wahda, persuna wahda, tkun ettejx ħajja ħjar, obbligat illi namluwa, xie minda forsi ħat riskju jew ħat forsi riskju zejjet pero ħjar nħu riskju jinn, mill-li nitlef il-possibilta' jew l-opportunita' il-nexil-nejn il-minu il t-bżon. Laħħar, mistoqsija għabel immor għal-reklami u koll, xaħġa li ġrat, 15 mis 15 xaljat, smajna u koll briżeni il-li kienem fil-komitat ta' taslija ma' mbad s-segwentement kienem dawk ta' bormla, fejn l-aħbar ħarġet il-li dawna xkienu mnis li jappoġġaw lilek, il-li rridu jikontestaw dawn l-elezzjonijiet ta' komitati imma bat-tindunaw daw il-li kienem blok-votes kontra taħħom. Ġiġ mistoqsijiet, n fil-qosor, jekk ti konfermaġ dan u jekk ti vanti biex t lil l-dawin n-nis. Mela, mux ni korreġi, nipreċiż nipreċi il-li u ma stess kienu dikjaraw daw k-disa personi il-li kienu ti fuq il-komitat taħna ta' li mux għax għal-waw ma klim għax kienu jappoġaw li imma għax sfaw attakati, vittimizzati literalment. E, minn sezzjoni ta', ta, ta Partitari nazjonisti stess. U dak kiena ċaħġa li huma għamlu għaxħar ħafna. E, jimman nistax e, ma nappoġġawx u posti għajtijin kif tista' ma tappoġġax il-nies illi minn twelidhom, minn twelidhom għamlu xejn ħlief għenu taw ħajjithom il-Partit Nazjonista minn arqat ma talbu xejn. nir nirringrazzjom nir min hawn u nwedhom l-appoġġ tiegħi dejjem il-kumetat bata bormla li vġest forsi simbolik ma mabsaħtu ħafna u għallur għandek taslima u għandek bormla għet jajdu isma. Muxek, muxek u bata l-ekke post ma kif nista wahna jinkieċu mwarbu inbarru l-nistana stess ma tana għax dawn huma nies nazzjonalisti ġo kumitati nazzjonalisti, mhux għax nemmen fit-tagħna u tagħkom, imma fil-kumitati tal-partiti li tkun hemm nies li l partiti U hekk u allura naħseb dawn in-nies kul kull rispett, ħaqhom litteralment li jkunu onorati mhux imżebilħa, li jkunu involuti mhux imwarbin, li minna minn għal dak il-li għamlu u qed jibqgħu jagħmlu sal-lum għal parti nazjonista. Semmorru għanna raw fil-fat klip qasir fil-mat tijak fejn t-tkellem dwar il bibeda morru għal ftit moment jumbat ta' reklami u ġulura l fejn kunu staw il-linji ta' telefonati biex jintom u kol t-parteċipa fda program. Da memx tijaj ta' daħk ma jistax minn għandu dik tip ta' mentalita il-lumbat tarġa juża biex jattakka u jikrea internament pocket ta' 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 mbeda, ta' sa' make sense. Ta' seħat il-post kienet illi nifqu, għamin kont kont ċar skiet ħafna, mill-li nifqaw ngħerxun. Naħseb illi kull għetu għadha minna jek vera jinza dak illi u mal-piki personali u kull ħagġa li tejn bis illi jinti t-kabbar li għautijak, tijak, bat nkunu verament nkunu jirnexin għanni kontribuċu għal-politika. selezzjoni kollha ta' sodot innovattivi irrikorru x-showroom ta' Royalty Benning More. jew ċempli fuq 2 wieħed Vivens by Woodlab kom amara maħduma lokalment saqijiet, sufanijiet u l-inef. Joffru kol packages sabiex timla l-appartamenti jek bi prezzi t-lint laħak mil-buta kulħat. Murru zruwom fi ta' Malta, ġewa High Street Hamrun, jew xorum ta' Odex, ġewa triq ta' Bipan Pontabone, il-Rabat. Nilqaqo ma t-tini parti tal-programmi għandil il doktor Adrian Delija fejn tinkompli jissa nistaqsieħ setti ħor ta' mistoqsi tinfakarkum u koll li numri ta' telefon 2166-888 palestin sabu mftuhi u għallura nistudinkom biex kunu fil-qosor u responsabli bħal dejjem ta' dak jintom tejdu. Doktor Deli ħan kun skiet, parti tal-program feħan i bdewissa bieċa bieċa zattament fil-moment il din nitkelmu bħal-issa t-inħema xaħġa fil-Partit Nazjonalista, pero mis diretta. ijat t-realizza li l karriera tijak, politika tijak, fiħdan il-Partit Nazjonalista, d-dajzar counted edha fit-mima? ijat t-realizza? Jek li minniċet nir-realizza, t li t-ezisti u jemniċet n jena il-karriera politika ti għaj, għajla naħseb dwar bħala karriera, imma bħala deċizjoni li jena li nati fil-politika. Sal-axħar ġurnata li kunem minn li li ridni nati fil-politika unħoss li jett namel il-ġit, jena nabqa fil-politika, jena mandiċ ambizjonijiet, għaxum ambizjonijiet, mandiċ ħajrit jew bżonnijiet għaxħit għildu bil-fatt li rrit nibqa, jew nkun fil-politika, imma mandi lebda mbaħt xħitaħan jew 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 bibien il-li iżomuni mill-li naħamil daħkollu il-li jidr li għandi naħamil biex nkun nistanati. Mela sa mi kun għu min irrid ninservi, nservi fil-moment li nara li memx min irrid nservi mandi xalfej inservi fil-politika, pero għallura għafini ta' ambird le naħseb il-li ħafna iktar xnaħti fil-politika, sakem ma jkunxem xurini li da muħx minnu. Ovvjament, kifat inti t-diskuti miħi, pero n-nis diġa għabdu iġem plo l-uran il-qawqo l-maħna l-telespetatori. Hello, tajjeb? Iwa, li li, kat n-simaw. Doktor Dalija, n-prova t-tuhni da n-prova n-kunċċċ. Bej l il l-materġej. U t let jek kinti terbaħ il kawża u t-lestvarijiet jġurura fizzejn il-gvern Malti. U ma kapaxi li jirrenjaw l-erba t-tarijiet, xinu ma jgħamlu t tal-Malti. Dika l ewwel domanda li nixtir. Issa it-tini domanda ta' kem jina at-ħana mela differenti. Tik konferma illi kull kawza li t-infetax ċivili, kull ħattandu dritti mur il-orti reġistri, u jitlob il-rekords, il-domandi, il-verbal u kollox. Jina naħseb il-li fintax domanda rritna millek, mux etnajlek fuq il-kastijak tal-plessarijiet, kull kawza ċivili, il-ġurnalisti għandhom dritt imarru fil reġistri u jieħdu id-dettalji to point id-differi nixtriqom titlu fil kas ta' Kris Cardona u ta' la Defni Karwana Galizja, għalix xaħna ma nafux il-rekord li għamil Krist Gargona. Bix ma najlet x-rekord għamil bix għas-sprajit, għas em t-min risposti ta' t-min differenti. Il-ġurnalisti għemżon, għemżon, il-lum il-ġurnata bil-Facebook, għemżon l informazzjoni. L-għal maħmi x-let domanda

Il-gvern wara l-nġibu daw l isparijiet un-baħti rrit u xinu l-akwa metz il li jitmeċaw da l isparijiet Pħala fat, pero, il lum l-istarijiet Saint-Lawks, met jitmeċaw xej. Nġvirar minnek ma nistaw xinkunu, għaxet nħalsu metna u d L-istarijiet ġenerali ta' u ma saħx l-investiment li kellu jisir. Ma sarux l-450 s-sodda li kellu jisiru. Imbena, jaw l-iskola barts il li taħħa, profit il-barranin, u il-Maltin. U dakke li kallu bħala investiment ma' ċanka fil-karen grek ma' saċċi ġibri. ċertament, e, rridu namlu, dakollu li namlu, ahjar minn dakke li għan wissa issa, għaxħliftelfu ser manniċ. I t-nimbarzaw, il-li għandom x-dritt. kawzi ċivili, sakke ma' jkun impediment dirett speċifiku tal-orti, iva, il-verbali, il-xeda, ija publika u bredem jista jitlop il-li kopja taħħa ċertament nistaw weċe pal li huwa l-kas tijaj, il-dokumentazzjoni kolla il-li jappertinenti għal-kas tijaj, sallum ija kolla publika, jistajkun il-li kunem digriti partikolarment fu agreements il-li jiġu SBT, il-li jaff ikunem divjet tal orti fu xi partijiet minnum. Imma sallum il-proċess kollu huwa publiku. Anna, telefonat toħra, hello, insallim, nek li li tajjeb? Hello, hello, uh, mis, li li tajjeb. li il-renderija li fil-fidra u li kellu bħala meċċej, naħseb li kien miexie tajja, naħseb li li maħalla u xemeċċi. U l-sistema li kien abatija, jgħal konnem nal-kem mux fil-kolur tiju, konnem li għandu il-partnazzar kellu imur tajja <imitation> bħja. Pero jena nistaċi domanda, taħseb li kaptallu miexie tajja? U t-tini wahda, jina ma naqbilx, għal dawk il-ġest li għamlu, il-li marru il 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 fuq Kastilja, jena mettu minn tal-familja, kif rajtek il-nerbi li kien qabadni, meta rajtu mill-li għamlu il-xemad u l-fjuri fuq Kastilja, jipoddej li prendi imbun u fil-obra. Rraħħaġdi fej kolla defnuħ, emm kien għu bġest, imma kif għamluħum u għu ġest politiku, u jina kif frajtek li għandi minn familja din li mietu bil-kowel, ħasset. jena ma naqbelx, ma naqbelx

li tiġa parti minna weġib ta' fil-bidu ta' saqsejti inti, pero għallu bil bissensitivita ta' xaħat li kellu xaħat mil-familja li u li għanzi sinġira bil-iktar mot għa politiku. Il-Partit Nazjonalista mux fdit nis, il-Partit Nazjonalista mux persuna wahda jem il-bicċa kbira tal-partitari nazjonalisti li dan il-sujġet jitrattaħ b bsensitività kbira għafini tal-ġudizzju tijaj dwar l aġir tal-kap tal partit nazjonista jina muwix il-post li namil il-ġudizzju tijaj għanzi il postja l-obligu tijaj il-li jina namil dakollu l-nista biex nejn il-kap tal partit nazjonista li nejn il kap tal partit nazjonista il-li u naġġevola il-min jiprofa bxie muħt jewi jħor jġbet l-spak għanzi jina obligat kif għamilt fil-kastija jistess il dak l-spak N'aċċatom, n'aċċatom, n'temmom, imma naħseb b'lejalta, kull min verament jemmen li għandu post ġo partijt, jek inti għu partijt. Irrit ikollok għallin as il-prudenza illi inti tappoġġa l-lider tijak. N'kallam mux posta partijt. Għanna telefonu toħra, hello u lejli tajib. Hello. Iwat nisamaw, nsejimna. Tajib il-komu kol. Prosess tal programm u prosess tal-sujġet li għabgħatu. Nishtellem neġaġa l-doktor Delija. Jena laburist, laburist kbir. Pero kif Delija ġi trattat minn xabu stess, ija affari li verament ma kelliex tiġi fil-parti taħħom daw. Jena manistax nifem kif li ujaf illi trattaw f'abdak il-mod

jappoġġjawk bisħiħ anki għanna ritrat pratikament minn post fuq Facebook illi kien anki fuq dan il-programma ġenti. Post partikolari għet jgħid, we need party of our own. Inti teskludi li tista terġa tkun il-kap tal-Partit Nazjonalista ġiri d tiġi l-elezzjoni u titlef, savajna fil-istatut jiddikjara b-bondiret li l-kap jirrezeni automatikament. Allura tiskatta terġa tal-oħra l-kap. Dik teskludija, teskludi li kunem asma, teskludi li kunem parti talik, fidejk. Mela, għan uġeb l ewwel il-senjur. Jimm iħad fil-politika xrit jew ir-riċa U għallur għal-kem, mux dan il-persona bis li dikeratament u jissimpatizza l-partit laborista ma' manka ħafna nazjonalisti u ħrajnu nis il-li l-politika li jom. mandomx politika laborista u nazjonalista u li votaw. Is-aswili li li. عشينا البارتيت ناسيوناليست عليا مشين مش الكاب تاع مش داوك الفتيت اللي برافو كونترا لاو البارتيت ناسيوناليست هو ورد تاع 140 سنه ستوريا تاع دا كولو اللي جارا وسخ على جيت تاع بايزنا ويا كي ما نقبلش ما شاهات لا مش نقبل 100 ويا ونخدم مياو اما نخدم باش نبدل وين يدير لي اللي لا دخلت في البوليتيكا نخدم باش نبدل من جوا الساعه من يازل اللي يخدم باش يبدل من برا n nazel il-li minn ġewa. Mux li naċċetta jew li nissiħeb, jew li dak li kien ħazina li jaqbel li s-sar tajjeb, imma li mbidlu minn ġewa. Jek tajd li jena għat kontempla par le, Jena minn dejjem emmen fil-Partit Nazjonista, għad minn Nemmen fil-Partit Nazjonista, meċċejt kell il-privileċ il-li kontu għet mil-ftit il-li meċċejt il-Partit Nazjonista, verament għal tlet imma tajt kollox, tajt ħajti, u laqqas ma' kontempla illi għan imili ta' f jew fambitu politiku ma jkunx fil-partijt Nazzjonalista. Nitu kontesta, ma? Illi nik kontesta palissat konċentra illi kontesta l-elezzjoni ġenerali, jetna għamel xoll nispera u muxbis ta' xidma politika jemman kataġit fuq il-distret illi xa nekontesta fuq minn distret. Rrit nistaqsi, għandek konferma li jinti kandidat? Fuq minn distret, tġa, għandek konferma, il-parti, tan mill il-kap. Ġa provat mill parti jinti li ħat uħraċ fuq id-għax ti kaw koll. U għandi najt li għaxa ħagġa li ġivir il-ġumal jaddit, morna nżuru diversi djar, għazil tilli l-ewel nibda billi niprofana mel kuntat ma' anzjani li forsi kunu waħedhom jew forsi kollom zon iktar li jitkelmu, li jesprimu ruhom kem fizikament kifu kol medzi telefonici. Inti it min distretta ta' Sissa, ġi konfermatit minn min distret, għadni ma konfermajċ, jek il-parti ta' nduċ bżonni fuq distret tiħor, u jek il-parti tiħajd li li għandu bżonni fuq distret tiħor, nuħraċ fuq distret tiħor u kol. Pero, il-sensazzjoni li inti titkellem ma' nis, tinta għaman sissa, mux pala kapta partit u għal fuq iċuż ġenerali, nazjonali. Imma fuq l-affarijt li għaffetwa u li l fuq l-kirjiet, fuq ċnus, fuq l-medicini, fuq ta' l affariet ta' kol-jum. Illi kunu għet jistennew, literalment jistennew, biex jiftu album u jasmu dak il-li ridu jajdu, u privileġ gbir il-li vera men kontent li jettna mer palissa. Għana dual telefonat uħra, hello, li tajjeb. Hello, hello.

Kella s-sirt għal Malta. Grazie tal-punt jgħab, demokrazija d Grazie għafna. Ču s n l-għagħi, grazie u lejli t-għie. Darin, rritnam il-komment jena la naqbel blużu tal-klim nazi, laqas naqbel malużu tal-klim ġriden. Iva, Malta ma keneċsa reċertament mux fil-Partit Nazjonalista, pero da kittib ta' terminologija jena assolutament ma nassoċax rruħi maħħa. Dak li huwa għazin, kapaxin, n li huwa għazin. Dak li huwa tradiment, kapaxin, najdu tradiment, dak li hua xaħġa li saret kontra demokrazija, n-seħu la li saret kontra demokrazija. Però naħseb li fil-polit kanna u koll n termini li ma jkunniwx l minn dak li huwa. Ekku, fil-fatila dejjem najdu anke l-telespettaturi li għedni t fuq politika, politika ta' n-nis, u għallora dejem għanna zommu s-serjeta anki li jisħu il-politika ta' għana. Għan jihdu għall istorja li għedda t-inħam issa Xfim illi Grek għandu pressjoni gbira, rridu najdu minn Manuel Delia u sħabu, sabiex jihdu passi l ewwel bdiet fil-konfront ta' Pierre Portelli, s-sukwentament u id-dur kontra tijak. Bena tu bifer, kien għal li mux l-est li um, jahdem fuq aġendi imposti fuq u imma um, irrit li l-aġenda tijaw um, tkun tijaw u jamela u. Dillis għarrija imma um, reġet għajmet vuru riħor minant Manuel -well Delija u preparalu blok bit-titlu Note to Berna Greg if resignations were enough Joseph Muscat could retire in peace. Għanna um, retratu kol forsin stawna They are not enough ħan għafsawa l-issax di l-istoria tkompli -um u għadat inħama. Naxsepp il-li segwajt taf dal-jadni kem najdlek x-influenza l-lum għatem fuq il-partit u għankil-kabb Bernard Grek mill-laqda Republika. Ma nistax najdlek x-influenza għem. sens il-li kem għet iqisa Bernard Grek, għax mandiġ dik l-intimita il-li -li, id-diskutajt sa l-lum Pero ċertament huwa evidenti min a -xi -li -li fu u minn majriċ ċara, għaxie jew majriċ jawa il-li jem pressjonijiet il-li jettessiru fuqu minn Manuel Delija u minn uħrajn kem il-li e u għacħar il meta jikteb u jħedum bat jibdaw jikteb u jħedum wara liħor. Jien li u għacħar jien u dispost li namel jien. Jinn miniex dispost il-li nħalli il-nisbħal dawn il-li jużaw li li kontra l-kap tal-partit nazjonista. Jien bil-maqlub. Min flok bximot nifraħ b'dak il-li għet jgħamlu, jew bximot nara kif ħanabbuza b'dak li għet jgħamlu, jien imwiet poċ kollu tijaj, li l-kap tal-partit tijaj unajdlu. Irrespettavament jek jien naqbilx jgħu le, dak il-li temmen fiħamlu dak li taħseb li huwa tajjeb għamlu, imma jekk hemm min qed jipprova jinfluenza kli laqqas għandu leħen fil-Partit Nazzjonalista fit-tmexxija tagħna, ma nħallu li illi kmanda jew jiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. U jien lest li nitfaq ismi u lest li nitfa' saħħiet kollha tiegħi biex nappoġġja il-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' bin jaħseb li minn barra l-partijt l-est jew biħsiebu jew jippretendi illi jiddetta l-agenda tal-partijt. U fuq personali, tħossa pressjoni l-lum illi. Jena ma nħoss pressjoni ta' xejn, naċċertak. Pressjoni ta' jma. Il-pressjoni ma taħx bija. Jena għal-min jafni l-lum jafni. Jena pressjoni jitkelli. Jena mewċ jaħdem kontrija kelli minn kullum kien l dejda kienar wis inqas ħanċċa l-lum Għanzi rrida tija jissakħa rezoluta iktar minn għat qabel U bil-maqlub ta' dak li għamlu li li Jien lest l nejn minn iħat fil-pozizjoni tijej Għalli l-partit nazjonalista nuru verament minnu Irrida ta' n-nis nuru ta' minni Natu s-sakħa l-izzaj li tessarat l-dak li għandu Vot u jieħed bis U mux l-dawk li jaħsbu il-bejn erbaħamsa minnis għandhom il-voti kolla u jiddiċi d Però wahedhom. Pero, sadar, jt-tan, da' xe t-tajtinti, jissa minnaħal-oħra... Qaċlili, saħsir. minnaħal-oħra, xaħna din kelmu fuq il il-kap, jt-t-kelmu fuk e konfronti diretti, sadar, tant, wara li kien għalek il-kap tar-partieta t-sostalun bernagrek, li kien għal l-agenda jrit jammil Umbat kien, u dina importanti ħafna fejt itħol inti umbat fil-konfront, jake l-talab biex jieqfu l-proġeduri interni li konskattajt inti fil-konfront ta' Simon Bozutil. S-sadi, jake u jħetri t l politika, di terġa t-tiftax e bibiħor. Iġifiri għandek il-Simon Bozutil umbat ħareċi r-ringrazja anke l-kap ta' dan il-ġest u għallu kif l ewwel l-marriċ l-agendi imma bat nistan

id le. Et pressjoni fuq il bximot imbiddel dak li najt jew dak li naħseb le. Pero il-Partit Nazzjonalista ħajibqa a medi u fta dak u fta liħor u ta' qablu minn floket nara u l-ħtiġijiet tan-nies, minn floket nara u l tal-ħaddiema, tan-negozji, ta' dawk li qed u jbatu ħajbat il-Partit Nazzjonalista biss. Jien nitkellem fuq hekk irrid, jien fuq min għandu bżonn għajnuna llum. Dawk li il gvern issa u pressjoni kbira jien, il-gvern issa ħa jibda jara revizjoni tal-liġi tal keraz sewa. Għem minnkom id-dar li għandhom l-ixu il-biza, il-biza uħda da li ħat minn darek. Minn intom, fejn intom, ħaj ħanajn Għaw negoċi il-li d-derfolt ringa xil-kapacita il-li jaslu saċa rejn t Fejn huma dawn in-negozji? Nistgħu ngħinuhom u kif? Nistgħu ngħinu l-kumpaniji illi wara li għadda l-perjodu l-gvern il-gvern tramet il-banek ukoll tonftit ta' nnifs issa dak in-nifs biċċa. Min huma dak il-kumpaniji? Kif ħanejnuhom? Għanna l-abilta li zazax taħna jintom il-fiduċa li għadha ħikuna ħajar mill-lum. Taqkum ma l-affariet li r-dinaw. Mux n-nuntilfu. N-kustin bejnietna jisu li ħagġa importanti u xie nux Bernard Dozajmi. Innis mux dak iridu, innis iridu Il-ħajja taħħom, kif għan tejbu ilo? Pro nisir l-u għek u l-partit nazjonali sta' sojrit għalek. Għan ninsew li għostana, għan ninsew li rritik manda da' ku jiddetta liħor. U għan għaraw kif għan indirizzaw li xus għan nis. Għan jihdu l-axar telefonata, hello, il l-lejl tajjeb. Nsellim l-ek l-lejl tajjeb. L-għal ħagħu nisek tal-ġlu dak li l-partit nazjonali sta' u Il-partit nazjonalista għatma kena u bħalu ġo Malta biex tkun taf, kif u għamil 25 sena fil-gvern. Ok, mitek tajtlu inti, la għal ħagġa. Issa, jiena l-taj minn buzuttin nemnu 100%, 1000%. L-immigrant ija vera, kif għalu, temu u kendekni, u rajt, right? jiena kont nappoġġa u għadri, għax jira dr. Dereja mandi xilajt fiħ, pero dr. Bernard Grek għet jgħamil suċessi għbar, issa, għet kollu istannis, kull fejmu, l-servil għetudu de d maħjar, God bless, U parti ta' xolissa u għaf l-aktar minn il-Parti t il-Parti Laburista laborista għannem u għalli u għakorrot, parti korrot ta' id-dinja kolla ta' l-Parti Laburista huwa u għakorrot. Neringrazzja, kien ovjament li ma għatmaqtajt li għakx laqqa għasalix nħallili l-minjiet kellem fuq li grant l lina fuq li sissa memx li kellu jikunem, ma nitlux forsi f'dan is-suġġett, pero nħalli li l-kullħat jitkellimu dhe minħalli nħalli biex l-kom bix jitkellimu bi-responsabilta il-li taqo laqas taħid l li xa li bil-korruzzjoni fu l-partijt laburista. Ovjament, jina dan uwa program li iseg uħuħ tal-spettatori kam laburisti u kam nazjonalisti. ħaġa għandarin. Niddistakħaw min daq il-li uwa taħi. provaw Jena min il kommenti t-ja, meta k'enem dak il semmi il-li jitkellem. Kif t-kellem? Jimm ma il-partijt laburista u għakorrot. Partijt u għomul minnis. Fl-axħar s snin ċertament kienem elementi fil partit laburista il-li il-livelli ta' korruzzjoni il-li wasalna għal-jom konna rajna bħal f-pajizna. Persuni mux il-partiti u ma korrotti, ġvitak il-membru tal-partit laborista li ħallas il-tessera tijaw kif ħallas dak il-nazjonalista, mux korrot, dawk illi li ħaddiema il-li jimmilita fil-partit nazjonalista kif hemm ħaddiema fil-partit nazjonalista fil-żewġ partiti illi li kull ma jridu illi li jajnu l-partit taħħom ħalli l-pajis ikun ħajja, dawk mux korrotti. Imma jem politiċi korrotti, imma kienem fl snin Korruzzjoni lampanti illi s-sallu madna namarajnix politiku wieħed illi mm -hmm. ikunem azzjoni kriminali kontra illi illi twassal unbat għal-konsegwenza mm -hmm. mela minajr manna namlu blanket statements li mm -hmm. il-partiti u ma korrotti jew li laboristi u maħzina li mu minnu għaxem mm -hmm il-bicċa l-gbira, kem tal-laboristi, kem nazjonisti li jissan petizzaw ma l-partit taħħom, il-li jaħbu, il-li il dik id-donazzjoni ta' 5 euro ta' 10 euro, il-li morru jisegu il-mesċeja taħħom, il l-intenzjoni taħħom u għatajbin. tajbin. Però dite che i politici un po' per confronti, e ci u tra due. Ma io parlo che lei mi ha detto, io ne telfen miljon. Fejn aħna, taxpayers, naċċanist u laburisti, da? ħaj ħalsu. U l-pajs xej. U l-imbat wara li niftaħ kawza tal-Vitals. Emur il-Ministru Konrad Mitzi, dakizmi Ministru, u jmur jgħamil agreement ta' 100 miljon, ħalli jek nirbaħ u ġib l lura l xorta jgħati 100 miljon. L-baranin, mela eja dak li ju tajjeb najdu lu u tajjeb. ktar iktar fl-argumenti ta' Dak li u għazin najdu u għazin, u nibdaw politika Il-l-ma jirfuġi il partiti il Il-l-partiti ġeddu l-edegħat, ġeddu l-ħsibijiet, ma jirfuġi dajem n-nis. Jina fada l-ħar minuta kie permettili kemna mel-analizi biex n dan il-program. Jina etnara il-li Bernard Grek il għandu pressjoni il-li jek irritis għalfa li l n-nifsu fejtitħol l-element għal-klikkali għatajtinti dana jek għandu jobdi irrit inħelilek, jek muwiex se inħelilek ser U għal daqstant jekk ikun hemm kap ġdid, l-ewwel ħaġa li se jagħmel da jrid ineħħi lilek biex inħi l-pressjoni li diġà għandu bena grek. Analizi tiegħi fetlim qasir fl-aħħar minuta fadar kemm ta' ħanal qol program. Dan nirrispetta l-analizi it's not about me jiena ma naħseb il-politika hija ċentrata fuqi imma naħseb ikun għajb il-Partit Nazzjonista jaqa' f'dak it tipta ta' terminoloġija u li ma naħsibx li hekk naħseb li huwa mument uniku fl-istorja ta' pajjiżna il-li namlu politika b-mod differenti, il-li nġibu verament l-interess ta' għabel kollox u jien etna' il messaġġ t il messaġġ t u, il-li jek jena għandi kap, ħanimxu għarajħ, u ħan-na'mel min kollox biex ikollu l-liberta, il ikun u il-li il-politika tal partit nazjonalista, wara li ikun kellem sama' u dialoga man nazjonalisti kolla ta' tajba, u manħallu l-ħat u ħat illi konen minn barra l-partita ta' il illi jaddet ta' l-agenda Jena, doktor Dejner, ingrazjak si taret il-killingostu pjeċir li il inilqaq f'dan il programm Nispera li jentom kol ħattu pjeċir b'din il-diskussjoni. Il-jam l-ġumaddiħ la s-sarikonna l-Ministru Jose Herrera ull-daqsantna me l-appuntament ma' kuma l-bħallum fl-istessin.